Il-Kunsill Lokali ta' Ħallija għamel ħiltu sabiex iżomm sħiħ kontra l-irwiefen li ħallit warajha tmexxija preċedenti. Hekk stqarret is-Sindku ta' Ħallija Magda Magrinawdi waqt attività fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista ta' Ħallija. Hija tkellmet kif bħala Sindku dejjem ħadmet sabiex ir-raħal jinżamm nadif, kontijiet ikunu mħallsa kollha filwaqt li saru aktar proġetti għar-raħal. Nadmu wkoll għall-għan wieħed biex Malta tmur il-qudiem f'dawn l-elezzjonijiet li ġejjin ukoll biex l-MEPs tagħna ikunu minn ta' quddiem u imorru tajjeb u kif ukoll il-Kunsill Lokali. Is-Sindku ta' Ħallija esprimiet id-dispjaċir tagħha minħabba li qed tiġi mwiegħda affarijiet min-naħa tal-Gvern fosthom tranġar fit-toroq u dawn mhux qed isiru. Dawk preżenti kienu indirizzata wkoll mill-kelliema tal-Oppożizzjoni fuq proġetti kapitali, ippjanar u l-proprjetà Martes Sportelli li spjegat kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u kommess li jagħti riżultati aħjar mill-Gvern preżenti. Hija spjegat kif il-Partit Nazzjonalista se jwaqqaf dak li huwa ħażin u jistradaħ fuq ir-rotta tajba. Ejjew l-isfidi indawruhom f'opportunitajiet. Ejjew id-diffikultajiet indawruhom f'lessons learned u ejjew l-idejat u l-entużjażmu tagħkom nużawhom biex inqarbu iktar nies lejn il-Partit Nazzjonalista. Il-laqgħa f'Ħallija kienet indirizzata wkoll mix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri li insista li dan is-settur għandu jaħseb f'kulħadd. Il-qasam tas-saħħa kif inhu offrut li huwa bla ħlas u aħna bħala Partit Nazzjonalista nemnu li għandu jibqa' bla ħlas għaliex aħna nemnu fil-ġustizzja soċjali, nemnu fl-ugwaljanza, nemnu li minnu batut, minnu vulnerabbli, minnu l-aktar fil-bżonn għandu jinqeda l-aħjar. Fakkar fit-tul ta' żmien li wieħed qed ikollu jistenna sakemm jieħu appuntament fejn bħalissemma 60,000 pazjent f'waiting list uħud minnhom ilhom aktar minn sena jistennew.